Sorsi fil-Kurja Awċija ssaħħu ma' One News li l-Qorti Kriminali f'Malta preseduta mill-imħallef Giovanni Grixti ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest ta' Dun Giuseppe Sultana ta' 84 sena u Dun Giuseppe Cini ta' 71 sena. Dan wara li l-avukati difensuri fetħu rikors sabiex iż-żewġ saċerdoti jinħelsu mill-arrest li ma talba ma sabitx l-oġġezzjoni tal-prosekuzzjoni. It-tnejn l-ewwel ta' frar iż-żewġ saċerdoti li fost l-oħrajn huma akkużati b'abbuż sesswali u stupru fuq abbati minorenni bejn l-2003 u l-2005 tpoġġew taħt qatt ta' akkuża wara li tresqu biżżejjed provi fil-konfront tagħhom. Fl-aħħar seduta fil-Qorti Għawdex xedu 5 persuni fosthom l-Isqof Għawdex Dun Anton Toma u l-kap tas Safeguarding Commission tal-Knisja Andrew Azzopardi. Waqt ix-xhieda kien intqal fost l-oħrajn li l-vittma kienet jibża jirrapporta l-allegati abbużi lill-Pulizija. Fl-ewwel seduta fis-27 ta' Jannar li għadda fil-Qorti Għawdex quddiem il-Maġistrat Monika Vella kien xed il-vittma li rrakkonta kif Dun Giuseppe Sultana allegatament abbużah kemm fil-konfessjonarju kif ukoll fis-sala kapitolari tal-Bażilika tax-Xara. L-allegat vittma xed ukoll taħt ġurament li Dun Giuseppe Cini stuprah fid-dar tiegħu kif ukoll fil-karozza fid-dawl tax-xemx fil-kampanja. Fi-stqarrija l-Kurja tad-Djoċesi ta' Għawdex kienet qalet kif is-sena li għaddiet hija sospendiet liż-żewġ saċerdoti milli jwettqu s-servizz tal-quddiesa.